Xinajlek bro, ili ma nersaqlaw. Il-tqajt ma ditfajla u nkun onest, ir-rimi skarsi ma ritorn. Il-turizmu l-akbar import tas-sorm. Back to your country lost, ja gustuza, karina u mux tosta. Xsirt naffuqa. Misset naqa droga meta kienet zaħira biex tħossa parti mill-moda. Ma tantx tħobb il-bidla ila bil-miniskirts minn żmien l-iskola. Dejjem xtaqet karriera ta' artista tilla l-pinsel jista' jkun bosta. Affarijiet, zeba sfin jew il-sin, ħatta l-emkas tal-mosta. Memx għalfejn xandru fuq l-aħbarijiet imma nizlet kokka. Għalt li bejnietna għatriċi tal-porn arti li ili niprattika. Issa mux najt li qahba imma kapaċi żomm saqaf fuq rasa bis-saqaf ta' ħalqa. Tanter daw tajjeb tajta t-shirt jaqra iħart Malta. Zammejna kuntat meta telqet u waqta kem daħqet meta t-tila. Ir-ringtone audio mill-video tal-gerżuma tamel xola. Looking back, aħjar ma t-tila xej għax bidet ċemper għalla rieda. Ma insomma, ġieħu glorja għal dejjem. skużawni.